Sal-aħħar ta' Settembru li ġej ser jinfirex ma' Malta kollha l-proġett li permezz tiegħu l-iskart tal-ikel, magħruf bħala l-iskart organiku jinġabar f'kontenituri u boros għalih. Il-proġett b'investiment ta' 5 miljun euro diġà twettaq b'suċċess fi proġetti pilota li sartu l dawn l-aħħar sentejn. Dawn saru f'Għawdex u fi 13 il-lokalità. Flimkien ma' dan il-kontenitur ser jitqasmu wkoll boros bojot li fihom ser jinġabar l-iskart tal-ikel bħal qxur tal-ħaxix u frott. Davin Yaxid, uffiċjal tal-Wasteserv, qalet ma' News li l-iskart organiku ser jibda jinġabar fl-aħħar ta' Ottubru 3 darbiet fil-ġimgħa. Li ħajkun qed jiġri ħankunu qed inħabtu bib-bib fejn ħanqasmu dawn il-kontenituri u ħanippruvaw min-naħa tagħna nilħu r-residenti għal 3 darbiet. Ġifieri l-ewwel ħammorru filgħodu, jekk ma jkun hemm ħadd disponibbli ħanerġgħu nippruvaw fil-għaxija u mbagħad nerġgħu nippruvaw l-għada filgħodu wkoll. Meta ma t-tielet darba ma jkun hemm ħadd disponibbli li ħanagħmlu ħanqasmu dal-fuljet u fuq ħajkun hemm nota x'għandu jagħmel wieħed biex jiġbor il-kontenitur tiegħu. Is-Sinjur Rashid stqarret ma' News li kull dar ser jitqasmula wkoll 4 kontenituri oħra li ser jiffaċilitaw ir-riċiklaġġ tal-ħġieġ, skart sanitarju u skart ieħor riċiklabbli. Apparti minn hekk imbagħad fil-ġimgħat li ġejjin ħanqasmu wkoll 4 kontenituri oħra f'kull dar fejn ħajkollu dawn il-kontenituri qegħdin apposta biex kull wieħed waħda minnha jista' jissepara l-iskart tiegħu kif suppost u l-pajjiż ikun jista' jikkrea riżorsa biex kemm jista' jkun innaqsu l-iskart li jmur fil-landfill. Il-kap eżekuttiv ta' Wasteserv Tonio Montebello qal li permezz din l-inizjattiva ser jiżdied l-ammont ta' skart organiku li jiġi riċiklat u mibdul f'enerġija elettrika u kompost. Dan huwa kontinwazzjoni tal-pilot project li bdejna sentejn ilu fejn kellna Għawdex u 13 lokalità f'Malta, issa se nkunu qegħdin nestenduha b'mod nazzjonali. Lan huwa li l-materjal organiku ma jispiċċax fil-landfill imma jgħaddi ġol-impjanti tagħna permezz hekk niġġeneraw iktar dawl u l-materjal jibqa' fl-aħħar inkunu nistgħu nużaw bħala soil improver għall-ewwel fil-viġilanzi tal-landfill. Il-Ministru għall-Ambjent José Herrera kellu l-opportunità li jagħti l-ewwel kontenitur lill-ewwel familja li bbenefikat minn din l-inizjattiva fil-Ħamrun. Il-Ministru Herrera spjega li dan il-proġett huwa parti mit-twettiq tal-politika tal-Gvern. Dan sabiex sa ftit ta' snin oħra nilħu l-miri ta' 65% skart li jiġi riċiklat. Il-miri ambjentali tagħna huwa li sa ċertu żmien ftit snin oħra rridu nilħu 65% dak li għandu xieqsam ma' riċiklaġġ. Għadin lilin ħafna minna nilħu dawn il-targets u l-5% u 40% l-oħra sa jispiċċaw fil-inċineratur issa għax anke kemm nistgħu nitfgħu fil-landfills limitu kemm hu permess.